في البرنامج تاعلوم انا زوج انترفيستي مازل زازاخ توني سانت اكس كوليغا تاعنا معروف في الاسام تاع السبيتاكلو تاع شاندي وليهور صبيب زازور تاع ديشندنسا مالتيه دكتور مارك شويري اللي اتعمل اسم تاع بحفنا ليه في الاسام ميديكو في دين البارتي تاع الامريكا فهمت ان وصلكم فتيت كوزيتايت دوار نيويورك Meta Tony Sant telaq minn Malta xar snin ilu, ma kellu ebda ħsieb li xi darba jispiċċa l-Amerika. Kont għall-ewwel mort naħdem f'ċirku, circus, fis-circus il-Ġermanja. Però waqt li kont hemm ġiet mill-opportunità li niġi nistudja l-Amerika. U allura wara isu ftit xhur li kont il-Ġermanja ġejt l-Amerika u bdejt nistudja fej eventualment għamilt masters fil-performance studies. U dik ġabitni New York, u New York komplek t-studja anka għamilt il-dottorat biex anka nkun nista' nagħlem fl-università u nagħmel ċertu riċerka u x'naf jien. Però dik ħanajtek kienet kważi skuża fl-istess ħin, skuża biex jinħarb għall-Amerika. Matul l-ewwel żminijiet tiegħu fl-Amerika iltaqa' mal-mara tiegħu Christine, Amerikana ta' discendenza Pollakka. Waqt li kont qiegħed hawn anke iltaqajt mal-mara tiegħi illum ġveru żewġna u allura jekk inti tkun miżewweġ Amerikana jew Amerikan, naturalment tista' tibqa' tgħix fil-pajjiż ukoll. Tony ma jqis li lhom nifshom migranti żdaq Malti li għażel li jgħix u jaħdem barra mingħajr twelidu. Ma jħoss l-ebda nostalġija l-dak li Malti, għax dak li jixtieq isibu meta jinżel Malta iżur il-ġenituri tiegħu Amante u Pauline Sant. Fi kliem Tony il-ħajja fi New York hija differenti minn bliet oħra. New York hija t-tip ta' belt illi jiena nara illi fiha bħalma tgħid dik il-kanzunetta famuża, if I can make it there, I'll make it anywhere. Ngħix ħafna fil-mument, jifieru dak. U dak huwa l-istil ta' ħajja li adottajt ħanajtek kemm li tlaqt minn Malta il-mezzi ta' komunikazzjoni anke il-mezzi ta' trasport flok żmien ma kienux bħalmu mallum. Jiena pereżempju ma nsibha xejn bitqila illi naqbad ajruplan u ninżel Malta jekk hemm bżonn ħanajtek. Nemmen ħafna li l-idea ta' min jitlaq mingħajr twelidu mhijiex l-istess bħalma kienet fil-mondi u raġunijiet ma vari u ma raġunijiet ta' għax Malta u l-Maltin imbidlu. Ġifieri kieku xi ħadd jistaqsini għalli u kien jistaqsuni, inti ma tħajjarx tiġi lura Malta, wieħed mill-ħbieb personali tiegħi huwa naħseb iktar emigrant famuż Malti, Albert Marshall. Illi dana kulħadd jaf illi tara umar bil-familja tiegħu l-Awstralja u wara 15-il sena hemm, kienx allura Malta. Sa mista nitkellem fuqu, għax mhux affarijiet tiegħi. U jekk qed jara dan li qed ngħidu bħalissa naf li qed jitħax jew x'qed naħseb. Però jiena m'għandix l-istess tip ta' ħajra li kellu li niġi Malta. Il-fatt li Malta għażlet tissieħeb fl-Unjoni Ewropea huwa ta' sodisfazzjon għal Tony. Malta hekk m'hemmx minn dawn l-affarijiet, anzi, jien kuntent pereżempju issa illi Malta għażlet li tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Għalfatt li jiena, apparti li minn hawn ftit ta' snin oħra, se jkolli il-possibilità li nkun ċittadin Amerikan jekk irrid, bittajja fl-ħażin kollu tagħha dik. Sa nkun ukoll, bittajja fl-ħażin tagħha wkoll, ċittadin tal-Unjoni Ewropea. Mistoqsi dwar xi tfisser għalih il-komunità Maltija fi New York, Tony tagħna dawn il-kummenti. Meta jiena ġejt fl-Istati Uniti, ħabta ta' 94-95, kien beda l-internet, kien beda jizviluppa b'mod illi huwa aċċessibbli għal aktar nies. U allura jiena fih rajt dan illi sa jkun l-evoluzzjoni naturali tal-qasam tax-xandir u tal-qasam tal-ispettaklu, ġifri fis-sens illi bħalma meta ġiet television konna nħarsu leh bħala radju bl-istampi. Għalija l-internet huwa ir-radju u t-televizjoni imma mhux aktar marbut ma' pajjiż.
jew mhux aktar marbut ma' area ġeografika, jew mhux aktar marbut ma' regolamenti ta' post partikolari. Allura dik eċitatni ħafna Livio. U allura ħassejt illi hija opportunità tad-dieb illi jiena nifoka l-enerġija kollha tiegħi sew professjonali kif ukoll personali fuq l-internet. U hekk għamilt, waqqafna il-maltamedia.com, Malta kelli il-ħabib u kollega tiegħi Ray Bajjada, illi kien ħanajtek jgħin nikkoordina bil-preżenza tiegħu f'Malta għall-ewwel, però mingħajr dew minn wisq anka ġifiri jina għatmana Martin De Battiska li għadu sal-lum imexxi s-servizz ta' Malta Media minn Malta. U eventualment issieħbu nies oħra f'mana ġifiri ġurnalisti, nies li jikbu, nies li kontribwixxu bħal m'għandek l-istess f'ġurnal, bħal m'għandek stazzjon tar-radju, bħal m'għandek stazzjon tat-televiżjoni, naturalment fuq skala differenti għalfatti li dan ma wiex stazzjon tar-radju, aħwolja l-aħbarijiet ta' Malta Media. Ġieli minn fuq il-website tista' anke tismagħhom fuq ir-radju jekk trid, eċetera, eċetera, f'dan is-sens. Ġifieri avolja hemm ħafna relazzjoni bejn dak li jiġri fil-post fiżiku illi nsejħu Malta, teżisti Malta oħra illi hija lilin jew ikbar jew differenti mill-post illi nsejħu Malta, u din il-Malta l-oħra hija Malta virtwali. U grazzi Falzon hekk insejħilha din il-Grazzjos Malta Virtwali kienet l-ewwel website dinha kienet b'suġġett Malti jew bis-suġġett ta' Malta. U anka dan l-iżviluppa Grazzjo Falzon biżmien Martin De Battista u jiena għamilnieh f'aboutmalta.com illum hija website illi fiha kull min għandu xi ħaġa fuq l-internet li hija dwar Malta, sew minn Malta u sew minn barra minn Malta, jista' jissieħeb li billi jkollu niżel hemmhekk ismu l-website tiegħu u x'naf jien biex dak li jkun jista' isibu bħalma 60 jien fuq kollox, ġifieri jiena ħanajtek kważi kważi qiegħed nitkellem hawn illum f'dan il-programm ha' funzjoni tal-fatt li teżisti aboutmalta.com, ġifieri bl-istess mod bħalma inti u t-tim ta' produzzjoni ta' dan il-programm mortu ssibu il-klabs Maltin u l-kazinu Maltin u l-komunitajiet Maltin fiżiċi li jeżistu ta' emigranti bi tradizzjonijiet li huma ta' għexieren ta' snin. Din hija tradizzjoni ġdida illi aħna ħloqna fuq l-internet illi hija komunità ta' Maltin illi telqu minn Malta anka jekk għadhom jgħixu Malta. Għaliex għax moħħhom jimraħ lin minn dak li huwa l-immedjat tal-belt jew ir-raħal tagħhom, jew inkella tal-kunsill lokali tagħhom, jew inkella tal-gvern lokali Malti ta' Malta kollha. Fis-sens illi huma jaraw lilhom infushom f'identità llum politikament dinha xi ħaġa popolari, jaraw lilhom infushom bħala Ewropej, jew jaraw lilhom infushom bħala nies Mediterranji, jew jaraw lilhom infushom bħala ċittadini tad-dinja. Wara kollox, jiena fil-fatt hekk nara lil nnifsi, jiena ċittadin tad-dinja. Għajd li jekk trid li jiena utopiku jiġifieri minn dawn illi ngħix fl-isħab kemm trid, ejwa għaliex le, mhux taħġa sabiħa tgħix fl-isħab ma jkollokx jiġri niddejquku. Jiena nitbissem ħalli nur ftit rispett. Jiena nitbissem meta nara il-mexxejja politiċi Maltin jiġu New York u jfittxu il-komunità Maltija ta' New York. New York hawn klabb tal-Maltin. Imma dik mhijiex il-komunità Maltija f'New York, dik hija komunità Maltija f'New York, mhijiex il-komunità Maltija. Jiena għandi komunità Maltija oħra f'New York, u daw il-politiċi li jiġu Malta li jiġu minn Malta qatt ma jfittxuha għaliex qas jafu biha. Jew jekk jafu biha jistgħu anke jiltaqgħu magħha minn Malta stess. U l-komunità tiegħi hija aboutmalta.com. Illi flimkien ma' Grazzjo Falzon, il-libdija, din il-komunità hija komunità ta' Maltin u nies illi tinteressom Malta fuq l-internet. U kull min imur fuq aboutmalta.com qisu għalija jien qiegħed imur jesperjenza din il-komunità Maltija. Illi mhix qiegħda Malta. Għaliex, Grazzjo Falzon jgħix hawnhekk fl-Istati Uniti. Jiena ngħix hawn fl-Istati Uniti. Is-servers illi fuqha qegħdin din il-website qegħdin hawn. Veru illi hemm l-organizzazzjoni Malta illi tippompja warajha li hija Malta Media bil-maltamedia.com mhux naf jien, imma din hija wkoll komunità Maltija. Qed tifhem kif? U jien nemmen illi hija komunità ta' veru. Daskemm hija komunità ta' veru
il-komunità Maltija ta' klabb jew ta' każin Malti. Issa mhux biss hawn fi New York, jiġifieri anke fi bliet oħra fl-Istati Uniti u anke f'pajjiżi oħra madwar id-dinja.